ħafna drabi fil-familja l-preżenza tal-om tħollu torbot. Il-preżenza tal-om tista' tkun għajn ta' ferħ u l-preżenza jew in-nuqqas tal-om jista' jkun għajn ta' dwejjaq, ta' diffikultà, ta' disperazzjoni. Xi drabi ma nifhmux kejf imma fil-pjan ta' Alla jekk jiġri illi l-om tonqos il-preżenza tagħha minn nukleo l-iktar importanti li huwa l-familja. Xi drabi wkoll ikun responsabilità tagħna stess imma mhux dejjem jiġri hekk. Illum qegħdin niċċelebraw il-preżenza tal-om. Il-preżenza tal-om fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Om li tmur lilien minn l-om bioloġika tagħna. Om li hija dik il-mara li għandha l-kwalitajiet kollha neċessarji, dawk il-kwalitajiet kollha li aħna neħtieġu biex inħossuna uliet, biex inħossuna fis-sigurtà. U l-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' kwalità importanti ta' din l-om. Il-kapaċità tagħha illi tinduna bil-bżonnijiet tagħna. Il-Vanġelu tal-lum jurina li minkejja li aħna niġu nitolbuha hawn, minkejja li aħna mobbijejn bid-diffikultajiet u bil-problemi tagħna, niġu nistaqsu u nittalbu u nitkellmu magħha. Il-Vanġelu tal-lum jurina li minkejja dan kollu hi diġà taf, hi diġà attenta, hi diġà tkun osservat minn qabel l-istorja tagħna. U dan huwa att ta' imħabba kbira lejn kull wieħed u kull waħda minna. Marija taf minn xiex aħna għaddejjin, kif kienet taf qabel ma kien jaf kulħadd minn xiex kienu għaddejjin l-arajjes ta' Kana. U l-kelma li tgħid Marija lil Ġesu hi simili għall kelma li tgħid lil qaddejja u hi simili għall kelma li Marija qalet lil Karmni u li tgħid lilna. X'qaltlu lil Ġesu Marija? M'għandhomx imbejt, ejja għamel xi ħaġa għax m'għandhomx imbejt. Din il-qalb kbira illi mhux biss tara l-bżonn imma tipprova tagħmel xi ħaġa. Aħna jiġrilna li spiss naraw ħafna bżonnijiet għaddejjin qudiemna, anki biss aħna u nieklu qoddim it-television, nosservaw, forsi nħossu xi ħaġa imma nieqfu hemm. Marija tosserva, tħoss u taġixxi. Dan mhux biss fil-konfront tal-arajjes ta' Kana, imma fil-konfront tiegħi, fil-konfront tiegħek. U dak li għamlet Marija ma' Ġesu ejja għamel xi ħaġa, tagħmlu Marija l-istess mal-qaddejja. Ejja Isa għamlu dak li jgħidilkom hu. U hawnhekk hawn xi ħaġa tassew interessanti għax ifisser li Marija tqejs lil qaddejja u lieda daqskemm hu bina Ġesu. Kif tqejs Marija lil Karmni Grima binta u lilna kollna kemm aħna wlieda daqskemm tqejs lil bina Ġesu. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Ek qalet lil qaddejja, ejja, ek qalet lil Karmni. Marija lilna tqisna bħala wlieda. Għax bl-istess ton, bl-istess mod, bl-istess attitudni li tkellem lil bina Ġesu, ek ukoll tkellem lilna. U dan iseħħ jiġi ikkonfermat taħt is-salib ta' bina. Meta Ġesu innifsu jdur fuqha u jgħidilha dan hu ibnek. U fi Ġwanni hemmhekk kien hemm kull wieħed u kull waħda minna. Ibnek mhux biss jien, hekk rid jgħidilha Ġesu lil Marija, imma ibnek u bintek kull wieħed u kull waħda minn dawk li jemmnu fija. Kull wieħed u kull waħda minn dawk li jagħmlu parti mill-Knisja. Allura din l-esperjenza ta' dalgħodu li niċċelebraw it-tifkira
ta' meta Marija semmet leħena lil-karnu qaltilha ejja lilna iġġeddidna fit-tifkira, fil-memorja, fil-verità li Marija hija ommi, li Marija hija ommok, li Marija hija omna. U dik lejja li Marija qalet lil-karmni qalitha u tgħidha lilek il-kull wieħed u lil kull waħda minna. Hija lejja tal-omm. Hija lejja tal-omm li tinteressa ruħha fid-diffikultà ta' wlieda. Hija lejja tal-omm illi ma tiġix taqgħu tqowm minn dak li jiġrilna. Hija l-ejja tal-omm illi trid tgħinna, trid tagħmel xi ħaġa lina, mhux sempliċement tosserva, tħoss u tieqaf, imma tosserva, tħoss u taġixxi għalejk, għalija. Din il-ejja illi Marija tagħmel lil-karmni u lilna. Hija ejja illi fija wkoll dak li qalet lil-bina Ġesu u li qalet lil-qaddejja. Lil-bina Ġesu qaltu m'għandhomx imbejt. Lejja li tgħid lilna Marija timplika fija wkoll ġo fija m'għandhomx imbejt. Fi kliem ieħor timplika ġo fija ħarsu madwarkom araw id-diffikultajiet tal-bnedmejn. Tiqfux billi sempliċement tosservaw, imma wkoll għamlu kif jgħidilkom hu. Lejja li tgħidilna Marija, lejja li Marija qalet lil-Karmni Grima, fija ġewwa fija, il-kliem li qalet lil-bina Ġesu m'għandhomx imbejt u l-kliem li qalet lil-qaddejja. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Ejjew nitolbu lil Marija biex nifhmu sew din lejja tagħha u kull darba li niġu hawn noħorġu iwa kkunslati, iwa imserħejn b'moħħna mistrieħ li Marija semetna, li Marija laqet it-talba tagħna, li Marija qed tieħu ħsiebna għaliex għax jomna. Imma jew ukoll inkomplu nifhmu u nagħmlu esperjenza ta' dik lejja li tgħidilna Marija meta noħorġu minn hawn, inħarsu lejn in-nies ta' madwarna, naraw x'inhuma d-diffikultajiet u l-problemi tagħhom, nimtlew bil-ħerqa, bil-ħniena, bil-imħabba biex ngħinuhom. U fuq kollox nimtlew bix-xewqa li nagħmlu dak li jgħidilna bina Ġesu. Lejja ta' Marija timplika, lejja ta' Marija stedina biex il-kol kemm aħna nieħdu l-ħajja tagħna fid-dawl tal-kelma talla, fid-dawl ta' dak li għallimna l-iben tagħha Ġesu li tiegħu aħna dixxiepli, fid-dawl ta' dak illi Papa Franġisku meta kien hawnhekk f'nofsna propju minn quddiem dan is-santwarju saħaq għal kemm il-darba. Il-ferħ tal-Knisja, il-ferħ tal-komunità li temmen u li tisma' l-kelma u li xxandara lill-oħrajn.